Fl-ewwel jum mix-xahar ta' Ġunju tal-2026, jum ta' ċelebrazzjoni u fuq kollox wieħed storiku e kif il-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela ħal ġurament tiegħu mill-ġdid bħala il-Prim Ministru ta' Malta. Dan ġurnata wara li l-Partit Laburista kiseb rebħa storika fl-elezzjoni ġenerali ta' tmiem il-ġimgħa li għadda biex sar l-ewwel wieħed fl-istorja politika lokali li qatt rebaħ 4 elezzjonijiet ġenerali konsekuttivi. Kienu għal-ħabta 11 ta' filgħodu ta' tnejn x'in il-mexxej Laburista akkumpanjat minn martu Lidja u bintom Georgia May waslu fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Il-familja Abela ingħatat merħba mill-isbaħ mill-folla li nġabbret minn kmieni fil-kapitali biex tkompli tiċċelebra din ir-rebħa storika. F'dan il-ħin, il-Prim Ministru sellem u tkellem ma' dawk preżenti. Fil-palazz, Dr. Abela ġie milquh mill-Presidenza ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono u flimkien imxew lejn is-sala tal-Ambaxxaturi fejn saret iċ-ċeremonja statali. Hawn il-mexxej Laburista għamel ħalfa mal-poplu. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Il-ġurament li ingħata mill-President fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż kien segwit mill-qrib ukoll mill-ġenituri tal-Prim Ministru, il-President Emeritu George Abela u ommu Margaret. Wara il-Prim Ministru, il-President Dr. Lidja Abela u anke iċ-kejkna Georgia May ħarġu fil-gallerija prinċipali tal-palazz biex kif in it-tradizzjoni ixejru lill-folla. Hawn reġgħu spikkaw l-emozzjonijiet tan-nies li nġabbru fi Pjazza San George. Il-familja Abela telqet mill-Palazz tal-President bil-mixi lej il-Berġa ta' Kastilja mit-Repubblika għal quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan u n-naħa ta' fuq ta' triq il-Merkanti bin-nies ma jifqgħux juru il-ferħ tagħhom lejhom. Il-Prim Ministru martu u bintom wafqu diversi drabi man-nies li bdew waslu l-awgurju tagħhom personalment. Fi Pjazza Kastilja, il-familja Abela sabu folla oħra mill-isbaħ tistennihom li wkoll iċċelebrat il-ħatra ta' Robert Abela bħala Prim Ministru. Mal-wasla fuq it-taraġġ tal-Belġ ta' Kastilja indaq l-innu Malti. Din kienet l-ewwel darba f'okkażjoni simili li sar iżda wkoll b'sinjar ċar li kif esprima ruħu l-Prim Ministru il-bidu ta' leġislatura oħra għandu jkun mument ta' għaqda nazzjonali ħidma aktar favur il-Maltin u l-għawxin kollha. Wara il-familja Abela daħlet mill-ġdid fil-Berġ ta' Kastilja waqt li ġew milquwin mill-impjegati tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru qabel xirfu mit-tieqa prinċipali fuq id-daħla ta' din il-binja storika. Waqt li reġgħu sellmu lil dawk kollha li oġobhom jingħaqdu għal din l-okkażjoni speċjali, hawnhekk serqet ix-xena bint il-Prim Ministru.